L-esponent tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil Manuel Delia wissa lil Bernard Grech biex ma jgħaxxaqhiex għaliex inkella jkollhom ifittxu lil ħaddieħor. Aħna ninsabu seqer, kiteb l-eks Chief of Staff ta' Austin Gatt. Eżatt wara li beda ħireġ ir-riżultat li Grech rebaħ l-elezzjoni ta' Kap tal-Partit Nazzjonalista, Manuel Delia ieħor minn tal-establishment ta' bosta pariri ta' x'għandu jagħmel il-Kap Nazzjonalista l-ġdid. Intant għal dak li kiteb Manuel Delia reaġixxa għalih id-deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo, wieħed minn dawk lejali lejn Adrian Delia. Vassallo kundanna dak li kiteb Manuel Delia li sejjaħlu bħala dak tal-arriva. Vassallo qal li jittama li l-kliem li kiteb Manuel Delia ma kitbu f'isem ħadd. Vassallo qal li l-Partit Nazzjonalista u l-Kap m'għandhom ikunu fil-but ta' ħadd. Saħaq li l-Kap tal-Partit Nazzjonalista u l-Partit innifsu m'għandhomx inkunu mmexxija minn imneħħirhom minn ħadd. Intant dwar l-aħħar reazzjoni ta' Edwin Vassallo spiċċa tkellem Andrew Cardona u talab lil Vassallo biex joqgħod ftit lura. Ħaddieħor wieġeb lil Cardona jisħaq li l-importanti ma jkollniex pupazzi, filwaqt li Vassallo saħaq li l-Kap Nazzjonalista Bernard Grech m'għandux ikun dominat minn xi ħadd. Qal li bil-kliem tiegħu Manuel Delia qabeż il-linja ta' diċenza.